Il-Kampanja Wines of Distinction qed iżżid aktar għarfien dwar il-kwalità li joffri l-inbid Malti taħt iċ-ċertifikazzjoni ta' DOC Malta, DOC Gozo u IGT Maltese Islands. One News tkellem ma' Joseph Walker, wieħed mill-produtturi tal-inbid lokali. Walker qal li saret bidla kbira permezz ta' din il-kampanja, tant li n-nies qed isaqsu aktar mistoqsijiet dwar il-kwalità tal-inbid Malti u għawċi. U dak ifisser li l-messaġġ illi ngħaddejjin bih issa għal diversi xhur f'din il-kampanja qiegħed jasal għand in-nies. Karl Ketkuti, produtturi ieħor tal-inbid, qal li issa l-Malti huwa aktar konxju tal-kwalità tal-inbid lokali. Daqshekk intu Maltese wines jgħidlek ħa nipprova u forsi tagħna ċans u nisperaw li kien hemm min issodisfaruh bil-prodott Malti wkoll. Is-Segretarju Parlamentari Clint Camilleri qal li din il-kampanja li rat il-bidu tagħha f'Ottubru tal-2017 qed tagħti riżultati ta' suċċess bi produzzjoni ta' żewġ miljun flixkun inbid lokali f'sena. Din il-kampanja se tinfirex mhux biss għall-imbejjed imma anke għal prodotti lokali oħra. Nibdew nagħmlu l-branding neċessarju sabiex inħeġġu dejjem aktar lill-konsumaturi jikkonsmaw dak li huwa minn artna, dak li huwa Malti, dak li huwa għawċi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.